Joseph Muscat qal li huwa jemmen li kull Prim Ministru jieħu deċiżjonijiet fl-interess nazzjonali. Anki Lawrence Gonzi nnifsu kien hemm waqtiet fejn għamel hekk, iżda fil-kriżi preżenti mhux qed jagħmel hekk, tenna l-Kap tal-Oppożizzjoni. Jien qed nippretendi li l-Prim Ministru jagħmel għażla ta' Prim Ministru, mhux jagħmel għażla ta' kap ta' partit. Illum il-ġurnata l-Prim Ministru huwa ggranfat mal-poter. Tista' tgħidli min f'dan il-pajjiż jista' jemmen illi jekk intawwlu din is-sitwazzjoni ħanagħmlu xi ħaġa ta' ġid għal pajjiżna? Joseph Muscat qal li quddiem kriżi bħal dik preżenti fit-tmexxija tal-Gvern ma tistax toqgħod iddur u sserreb magħha. Prim Ministru min xiex qed jibża. Aħna rridu ċertezza. Jekk il-Gvern għandux maġġoranza biex jmexxi jew jekk għandu jmexxi jekk m'għandux ma jmexxix. Ngħid jien jiġri x'jiġri. Il-ġimgħa d-dieħla l-instabilità fih dan is-sistema Gonzi PN issa saret ingranata ġo fih u qajla tista' titneħħa. Qal li s'issa hawn kriżi politika u nkunu nafu jekk hawnx kriżi kostituzzjonali jew le jekk il-Gvern jitlef il-vot fil-Parlament. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni temmen li l-ġimgħa d-dieħla il-kwistjoni għandha tinqata'. Il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li huwa l-istil ta' tmexxija tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi li qed iwassal għal din il-kriżi u kriżijiet oħra li kellna fl-aħħar 4 snin. Gvern ġdid immexxi minni li nemmel li jkollu l-aqwa kabinet possibbli, bl-aqwa grupp parlamentari possibbli, kapaċi imexxi dan il-pajjiż ħafna u ħafna aħjar mill-mod instabbli kif itmexxi s-sistema ta' Gonzi PN. Perswas minnha.